Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija din il-ġimgħa reġa' spiċċa l-qorti wara kawża li fetaħlu ex-klijent tiegħu dwar ħlas ta' 86,000 euro li sar b'ċekk li ma kellux il-firma tiegħu. Il-Gazzetta Malta Today żvelat li l-każ ilu l-qorti sa mill-2011 meta n-negozjant Boris Arċidjakonu fetaħ kawża kontra Delija jikkontesta ħlas ta' 86,210 euro li Delija tħallas biex ħarġlu self ta' 800,000 euro mill-HSBC. Il-kumpanija ta' Arċidjakonu allegat li Delija tħallas mill-bank minn dak li kien tfadal mis-self li sar biex jitħallsu l-kredituri tal-kumpanija u biex tiġi finanzjata showroom fl-Imsida. Iżda Arċidjakonu sostna li huwa qatt ma awtorizza ħlas lil Delija. Fil-qorti Delija li mindu daħal fil-politika ma waqfux l-istejjer dwaru u l-flus ċaħat l-akkużi. Madankollu l-avukat Tonio Azzopardi li der għal Arċidjakonu sostna li Delija tħallas mill-bank wara l-klijent tiegħu irrifjuta li jħallas aktar minn 50,000 lira Maltin f'dik li tissejjaħ success fee. Fil-qorti Delija qal li ma kienx quli ta' istruzzjonijiet lill-bank u qal li tħallas kif tħallsu oħrajn fil-preżenza tal-imprenditur. Madankollu Arċidjakonu ċaħat li ċekk sar fil-preżenza tiegħu mistoqsi jekk kienx hemm ftehim fuq is-somma ta' 50,000 lira Maltin. Delija qal li ma kien hemm xejn bil-miktub u li din is-somma kienet maqbula verbalment. Fil-qorti il-kap eżekuttiv tal-bank qal li kien qed jaġixxi fuq ittra tal-avukat tal-klijent u għalhekk titqies li ġejja minn għandu u bl-approvazzjoni tal-klijent. Arċidjakonu stqar li t-talba l-ħlas saret fil-preżenza ta' Georg Sapjano, l-avukat sieħeb ta' Delija u tenna li rrifjuta li jħallas l-ammont li talbu għax qal li kien diġà qed iħallsu tax-xogħol u li ma kienx hemm xi xogħol kbir fuq dan is-self. U insista li għal kontrarju tal-5 ċekkijiet li ħarġu fl-istess jum mill-bank biex jitħallsu il-kredituri tiegħu, iċ-ċekk li tħallas bih Delija ma kienx iffirmat minnu.